Il-kap nazzjonalista Bernard Grech għatta intervista sħiħa fuq l-Istazzjon Nazzjonali joħroġ bl-iskużi għat-telf elettorali li ġarrab il-Partit Nazzjonalista ftit tal-ġimgħat ilu. Waqt intervista fuq il-programm Extra 2 fil-għaxija, il-kap nazzjonalista beda billi ponta lejn il-predeċessur tiegħu Adrian Delija u l-menta li ma kellux żmien biżejjed biex jaqqat il-Partit Nazzjonalista. Kulħadd jaf, inkluż inti, Xavier, illi l-partit kien għadu kif għadda minn diffikultajiet kbar, minn ġlied kbir, tantu hekk illi tneħħa il-kap ta' qabli. F'sena 4 xhur ma tilħaqx tagħmel differenzi kollha, speċjalment meta inti ħassib partit fil-qagħda illi kien dak il-partit. Bernard Grech kompla jsostni wkoll l-istrateġija li adotta fil-kampanji elettorali u saħansitra faħħar il-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista minkejja li kien hemm massit verżjonijiet tiegħu fil-waqt li kien mifni bi żbalji u miżuri doppji. Kienna wkoll viżjoni u programm elettorali illi konna għadna u nibqgħu gburin bih. L-iskużi komplew u fuq it-telfa tal-Partit Nazzjonalista, Bernard Grech sostna li ma setax jieħu deċiżjonijiet kif ried għaliex l-elezzjoni se teġġi kmieni. Dik kienet il-ħsieb li l-elezzjoni taf tiġi malajr. U allura meta inti l-elezzjoni taf tiġi malajr u m'għandekx tragwartu data fissa, allura anke d-deċiżjonijiet li trid tieħu se jkunu kondizzjonati. Minkejja dawn l-iskużi kollha Bernard Grech baqa' jsostni l-pożizzjoni tiegħu li jibqa' kap nazzjonalista, tantu hekk li meta l-ġurnalista esperjenza Xavier Balzan staqsih għaliex iħoss li għandu jibqa' kap, Grech wieġbu li din id-deċiżjoni saħansitra ħadha qabel l-elezzjoni irrispettivament mir-riżultat li kien se jġib. Għalfejn deċidejt biex tibqa'? Għax l-ewwel ħaġa d-deċiżjoni għamilta qabel l-elezzjoni mhux wara. Kien hawn li Bernard Grech kompla bil-kampanja tiegħu li jwerwer sabiex iżomm postu bħala kap nazzjonalista minkejja li huwa kien il-kap bl-akbar telfa ta' partit politiku fl-istorja ta' Malta sovrana. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista llum huwa Bernard Grech. F'dal moment, in this moment in time, jiena l-kap tal-partit u allura irridu nirrikonoxxu illi l-ġerarkija mhijiex erba' tikliem fuq karta, imma neċessità biex ikun hemm struttura, biex ikun hemm direzzjoni, biex ma jkunx hemm anarkija. Mal il-preżentatur tal-programm semma wkoll il-Joe Giglio bħala wieħed mill-ewlenin li seta' joħodlu postu, Bernard Grech pront ikkoreġih biex jagħmel lilu ċara li Giglio mhux se jkun qed jikkontesta għal kariga ta' kap. Joe Giglio ma nafx. Jidher li anke Joe Giglio ddikjara